Esperjenza sabiħa ħafna u nirreferi l-ewwel għal mod kif ingħata dera ġdida il-muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arti tal-Komunità. Biss għandna mużew li minnu fih qiegħed ġo mużew. Għax il-bereġ tagħna minnhom fihom huma mużew tal-epoka meta nbnew u tal-kostruzzjoni. Heritage Malta tirrifletti l-opinjonijiet tan-nies. U allura meta tirrifletti l-opinjonijiet tan-nies, il-mużewijiet jinbidlu skont l-opinjonijiet tan-nies. Il-muża dak kollu li għamilna f'din l-aħħar sena, it-trasformazzjoni li saret, issegwi il-feedback li kienu konna mingħand in-nies dwar il-muża kif jixtiequha u kif jarawha. Illum il-ġurnata, it-trasformazzjoni li saret f'dawn l-aħħar 12 xahar kienet trasformazzjoni li l-viżitatur se tieħdu tru l-istorja kollha tal-arti f'pajjiżna, l-influenzi fuq l-arti, l-influenzi fuq l-artisti infushom, fuq is-soċjetà u l-arti fuq is-soċjetà, u allura għandek esperjenza kompluta. Għandek esperjenza li tieħdok anki fl-irkejjen tal-istorja fejn tidħol l-arti, fejn tidħol il-binja, għax ma ninsewx li Heritage Malta għandha responsabilità doppja. M'għandna l-ebda mużew li mibni apposta biex ikun mużew. Dawn huma binijiet antiki li ġew trasformati biex jiġbru ġo fihom mużew. U allura anki l-istorja tal-binja qed intuha biex tifhem il-kuntest kollu ta' l-esperjenza li qiegħed fiha. Inħossni gburi u sodisfatt ħafna li f'perjodu relattivament qasir irnexxinna nwettqu dan it-tibdil kbir hawnhekk fil-muża. Tibdil li permezz tiegħu dan il-mużew se jkun jista' jaqdi aħjar il-missjoni tiegħu li jservi ta' tagħlim dwar l-istorja tal-arti f'pajjiżna u ta' dak li jinfluwenzaha. Ovvjament il-muża hija il-legat tal-Biennale daqskemm hija id-dar tal-Biennale. Il-Biennale twilet minn hawn, ħareġ minn hawn u jħalli t-timbru tiegħu wkoll fuq il-muża. Dan fil-fatt huwa mument importanti ħafna fejn qed jintemm kapitlu tat-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale u qed nibdew kapitlu ieħor ġdid għall-muża li għandu rabta hekk intrinsika mal-Biennale stess. B'hekk ukoll qed inwittu t-triq biex l-edizzjonijiet futuri tal-Biennale jkomplu jibnu fuq is-suċċess tal-ewwel tnejn.